Illejla, wara stennija ta' sena minħabba l-pandemija, tibda 16 edizzjoni tal-Kampjonat Ewropew tal-Futbol, magħruf bħala l-Euro. L-ewwel waħda li se tkun mifruxa fi 11 pajjiż li jitkellmu 10 lingwi f'żoni tal-ħin differenti. Minn Ruma l Baku, minn San Pietruburgu għal Copenhagen, minn Amsterdam għal Bukarest, minn Glasgow għal Sevilla, minn Munich għal Budapest, li waslu għal żewġ semifinali u finali li se jintlabu f'Wembley Stadium f'Londra. Din għandha tkun festa kbira ta' futbol għal miljuni ta' persuni minn ġnus differenti. Il-ġurnalist sportiv Clinton Buħaġar spjega li l-pajjiżi kollha li se jilqgħu dan it-turnew se jippermettu lil partitarji jattendu l-logħbiet u spjega li Dublin u Bilbao oriġinarjament kienu bliet ospitanti, iżda tilfu dritt milli jospitaw il-logħb wara li ma setgħux jiggarantixxu l-attendenza tal-ispettaturi. Kampjonat bla supporters kienet tkun sitwazzjoni daqsxejn mhix daqshekk sabiħa għall-players, però il-fatt li l-UEFA għamlet l-arranġamenti neċessarji tagħha biex tanqas f'kull stadium ikun hemm numru ta' partitari, ovvjament mhux il-full capacity, però numru ta' partitari preżenti hija xi ħaġa tajba. Għat-tieni edizzjoni konsekuttiva, il-Kampjonat Ewropew se jara l-partiċipazzjoni ta' 24 pajjiż fil-fażi finali. Bil-Finlandja u l-Maċedonja ta' fuq ikunu l-uniċi timijiet li qed jiddebuttaw f'din il-kompetizzjoni. L-Unjoni Sovjetika rebħet l-ewwel Kampjonat Ewropew bi Spanja, l-Italja, il-Ġermanja tal-Punent u ċ-Ċekoslovakkja isegwu warajha. Fl-1980 il-numru ta' pajjiżi fil-fażi finali tela l-8. Dik is-sena l-Italja ospitat il-kampjonat għat-tieni darba, il-Ġermanja tal-Punent tirbaħ għat-tieni darba. 4 snin wara Franza ospitat il-kampjonat għat-tieni darba. Minn hawn il-qudiem tneħħit il-logħba t-tielet post u raba' post bejn iż-żewġ semifinalisti tal-UEFA. Dik is-sena Franza repetu għall-ewwel darba, bl-Olanda u Danimarka jsegwu. Il-bidliet fit-turnew komplew isiru, kif fl-1996 kienu 16 il-pajjiż li pparteċipaw fil-fażi finali. Il-Ġermanja rebħet l-ewwel Kampjonat Ewropew bħala pajjiż maqut. Warahom rebħu wkoll Franza t-tieni darba, il-Greċja, Spanja u l-Portugal li rebħu l-aħħar 3 kampjonati tal-Euro. Ma jonqsux ukoll il-favoriti, l-aktar kwotati għal din is-sena huma Franza, ir-rebbieħa tat-tazza tad-dinja, l-Italja u l-Ingilterra li din is-sena mhux mistennija tiddiżappunta. Iċ-Champions Ewropej renjati l-Portugal ukoll mistennija jagħmlu ħoss bi Cristiano Ronaldo aktar xilab bil-flokk aħmar u aħdar fl-aħħar turnew tal-Euro fil-karriera tiegħu. Iċ-Champions tad-dinja tal-2014 il-Ġermanja mhumiex daqstant favoriti li din is-sena jollu t-tazza. Minna l-oħra xi sorpriża ma tonqosx. Fosthom stennija x'ħajamlu timijiet bħal Belġu u l-finalisti tal-UEFA fl-aħħar tazza tad-dinja il-Kroazja.